F'April li rata tal-inflazzjoni f'pajizna kompli u biex ġiet 2.4% u issa ġiet taħt il-medja tal-Unjoni Ewropeja li ta' 2.6%. Ir-rata għal-Malta s naqset tal-inqas level minn settembru tal-2021 li lawn. Minbarra barra ek, mindu fil-bidu tafra ta' frarri daħlet l-iskema stabilta, l-inflazzjoni f-pajizna naqset minn 3.7% għal 2.4% li jifissert naqis ta' aktar minn terz, waqt li madwar l-Unjoni Ewropeja tnaqis kien ta' 0.5% meta minn 3.1% ġit 2.6% ir dwar dan il-gazzetta torċa fl-aħħar ħarġa tagħha fejn uriet id-differenza fis-sitwazzjoni li qed jgħix pajjiżna, grazzi għad-deċiżjonijiet ta' qlin tal-Gvern Laburista, immexxi minn Roberta Bela. It-torċa għalet li minn dubdit l-iskema stabilta li raħset aktar minn 450 prodotta li kell essenzjali u sejb għaw stabli sa' millin ottubru li ġej, l-inflazzjoni f'pajizna waqad u nofs aktar mit naqis reġistrat madwar l-Unjoni Ewropea. Dan u rifless fil fat li bejn marzu u april l-indiċi tal-prezzi tal-li kellu preġa naqas it-tillet konsekutif. bejn jannar u april skont il-Eurostat il-prezz tal-li kellu xoj bux naqsu Fl-istess xur fl-Unjoni Ewropea kienem zida ta' 0.3% li jifisser li situazzjoni għal-konsumatur malti kienet 2% aħjar minn dik li ffaċċjaw il-konsumaturi Ewropej. L-ar situazzjoni kienet fċipru fejn il-prezzijiet tal-ikelu xorb zdidu bi kważi 2 f'dawna 100 f'dawla ħar Fil-pajjiż ġar tal-Italja li wkoll s sors ta' ħafna ikel li nikun smaw kien hemm ta' 0.3 bejn Jannar u April, ferm inqas minn dak fostna. Aktar ma jgħaddi żmien aktar qed jispika l-impatt qawwi li kellha l-iskema stabbiltà biex waqfet iżida fil-prezzijiet tal-ikel lokali.